Għal twal diversi siti f'żoni barra mill li u dizet ħallew jintlew bim barat ta' kull tipu f fi scrapyards illegali ta' daqs enormi. F'waħda minn diversi miżuri ta' nfurzar li ħadet dan l-axħar l-autorita' tal pjanar kienem 14 l-azzjoni diretta li permetz taħħa t fu diversi siti f'lokalitajiet diversi. Fostom il-Mosta, Birzabuġa, San Pawl il-Bahar, il-Melliħa, l-Imqabba u s Fuħut minn dawn il-kazi fostom dak f'Birzebuġa la vizi san furzar imorru l-ura saħan sena, pero minn kaj għav vizi furzar wara liħor dan baħaw fuq il-karta. Anke ksijt pal dan kien mimli f'dalijiet arkeologiċi. Għaxal snin twal ma kien xemm ridda li weħet jinforza f'bosta kazi l-skrepjart tan kienet kibret li kienem il l-azzjoni tan furzar issir fuq diversijem. Tarif li kiseb u jussi għajt li diversi natfu 50.000 metru kwadru tart Odizet li jfisser zoni gbar minn dik li ġid dedikata l università Amerikana f'Marsa Skala. Art Odizet jgħam bħala art ambientali tal ola valur tant li mux darba u t-nejn ambientali t-kelmu dwar l-importanza taħħa. Fil-waqt li minn zmin għal zmin għamet kontroversja dwar proposti għall użu ta' din it-tip art L-autorita kienet għaddeja bħidma li rad zoni din u l-kampanja jirġaw jiġu lura l-istat naturali tagħhom. Buffiċjali tal-awtorità din jispezzjonaw iż-żoni minn żmien għal żmien biex jaraw li l ma jerġax jiżviluppa.